Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ddikjara li fl-ekonomija għandna gvern bla moħħ. F'intervista fuq l-istazzjon tiegħu il-Ħadd filgħodu Delia kien negattiv u attakka lill-Gvern fuq kull deċiżjoni ta' fejda li waslet biex pajjiżna jkun rikonoxxut minn madwar id-dinja bħala pajjiż mudell hekk kif qed jikkontrolla l-imxija. Ħankun ibes ta' fil-kelma ma ħanuża. Huwa ċar illi f'dik li għandha x'taqsam l-ekonomija għandna gvern bla moħħ. Din id-dikjarazzjoni negattiva ta' Delia issegwi dak li ħadd ieħor qal fuq pajjiżna fosthom studju ta' università rinomata fl-Amerka li fissret il-pakkett ta' għajnuna tal-Gvern Malti lin-negozji u l-ħaddiema bħala l-aqwa pakkett fid-dinja. Dan apparti rapporti ta' aġenziji internazzjonali ta' kreditu, il-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea li l-koll irrimarkaw li pajjiżna se jieħu l-inqas daqqa ekonomika minn kriżi globali u li s-sena d-dieħla se jkun irkupra. Barra minn hekk fl-istess jum li Delia qal li fl-ekonomija għandna gvern bla moħħ, stħarriġ tat-Times wera kif kważi 3/4 jemmnu li l-gvern mexxa l-qagħda ekonomika b'mod tajjeb ħafna. Dan wara li l-Gvern salva qrib il-100,000 impjieg billi tama 800 euro fi ħlasijiet ta' pagi fix-xahar lil ħaddiema li jaħdmu f'setturi milquta mill-pandemija. Intant Delia ftaħar li qed jikkonsulta dwar l-edukazzjoni. Pratikament kien hemm diversi persuni esperti għalliema soċjoloġi, ġenituri. Iżda Delia naqas li jgħid li ma stidinx għal konsultazzjoni il-Union tal-Edukaturi fih dan il-Union ħaddiema maqudin li kienet urtata ħafna li ma kienx mistiedna għal konferenza tas-Sibt li Clyde Puli organizza f'isem Delia dwar l-edukazzjoni. F'reazzjoni l-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista uża diskors li jbeżżaq u li ma joffri l-ebda proposta kredibbli għal pajjiżna. Il-Partit Laburista innota li dan il-Gvern offra l-aqwa pakketti ta' għajnuna għal ħaddiema u negozji Maltin fid-dinja. B'ekonomija b'saħħitha Malta kellha wkoll spiża kbira fil-qasam tas-saħħa. Fuq kollox il-Kummissjoni Ewropea qed bassar li pajjiżna se jkun minn tal-ewwel li tirkupra minn madwar id-dinja. Il-Partit Laburista temm jgħid li filwaqt li Gvern Laburista kommess li jissalvagwardja l-impjiegi, l-Oppożizzjoni medija biex tipprova tiskorja xi punti politiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.